Pajjiżna qiegħed jieħu pożizzjoni b'saħħitha favur azzjoni klimatika bbażata fuq il-kultura matul il-COP28. Dan billi ngħaqdet bħala membru fundatur ma' 27 pajjiż ieħor li huma impenjati għall-integrazzjoni tal-kultura bħala pilastru ċentrali fir-rispons globali għat-tibdil fil-klima. Din il-kollaborazzjoni ġiet formalizzata waqt li l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali u Mbonniċi kienet jattendi għal dialogu ministerjali tal-livell għoli dwar l-azzjoni klimatika bbażata fuq il-kultura fil-COP28 fl-Emirati Arab Magħquda. Il-mira ewlenija ta' dan l-isforz konġunt huwa għall-adozzjoni tad-deċiżjoni tal-Konferenza tal-Partijiet għal ħidma konġunta dwar il-kultura u l-azzjoni klimatika fil-United Nations Framework Convention on Climate Change u l-korpi sussidjarji tagħha jindirizzaw flimkien kwistjonijiet li jġibu flimkien il-kultura u l-wirt nazzjonali u l-azzjoni klimatika. Dan bilan li jagħmlu rakkomandazzjonijiet għal konsiderazzjoni u l-adozzjoni matul il-COP li jmiss, jiġifieri fil-COP29. Fl-intervent tiegħu il-Ministru Bonnici enfasizza ħtieġa urġenti li jiġi msaħħa id-dialogu dwar il-preservazzjoni kulturali fil-kuntest ta' tibdil fil-klima. Tenna li s-settur kulturali milqut mod sinifikat mit-tibdil fil-klima għandu potenzjal li mhux qed jiġi utilizzat biżżejjed biex jikkontribwixxi fid-diversi sferi. We must get back on track, if not for us, then for the sake of our own children. Malta supports the initiative we are doing today, recognizing the urgent need to elevate the discourse on cultural preservation in the climate change arena. Malta enfasizzat ukoll fuq l-importanza li tingħata attenzjoni għal tiġijiet, ir-riżorsi u l-ispirazzjonijiet uniċi ta' kull pajjiż fit-tfassil ta' soluzzjonijiet u li jiġi evitat approċċ wieħed għal kulħadd li ma jkunx ideali fit-twettieq tal-ħidma internazzjonali. Il-Ministru Bonnici temm billi enfasizza ħtieġa ta' policies li mhux biss jippreservaw iżda wkoll jippromovu l-aspetti kulturali differenti u li jservu ta' xpun biex jiġu salvagwardji u msaħħa l-identitajiet kulturali.